L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum it-3-14 ta' Diċembru immexxija minn Dun Joe Grech li ġie ordinat saċerdot 24 sena ilu. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nilqakom għal din il-quddisa. Illum il-Knisja qiegħda tfakkar lil San Ġwan tas-Salib, presbiteru, saċerdot u duttur tal-Knisja. F'San Ġwan tas-Salib naraw din il-ħerqa kbira, din ix-xewqa li jkun viċin Alla. Ix-xewqa għal Alla li jersaq iktar lejn Alla, li jiskopri iktar l-imħabba tiegħu. L-imħabba tiegħu li urina Ġesu fuq is-salib li tagħna kollox, u allura San Ġwan tas-Salib qed ifittex li jagħti wkoll kollox lil Alla. Miet bħallum fl-1591, kellu 49 sena, pjuttost żgħir, però f'din l-età hekk irnexxielu li jersaq tant viċin. Ħadem ħafna flimkien ma' Santa Teresa d'Avila, anke fir-riforma tal-Ordni Karmelitan. Ma kienx faċli, però baqa' dejjem jemmen, baqa' dejjem jażel li l-Alla din il-xewqa kbira li jkun viċin ta' Alla, anke meta dan kien diffiċli xi kultant. Anke kien il-ħabs, għadda minn momenti diffiċli ta' umiljazzjoni, però baqa' jemmen, baqa' jfittex il-Alla. Jew aħna wkoll nimtlew b'din il-ħeġġa. Ħalli aħna wkoll nfittxu lill-Alla. Kif se tgħidilna l-kelma tal-Alla llum ma nkunux rasna jibsa, imma nibqgħu dejjem nażlu lill-Alla li qed jażel lilna. Din f'dan iż-żmien ukoll tal-Avvent issa qegħdin noqorbu iktar lejn il-milied. Alla li jażel lilna, li jħobbna, u allura worth it ta' min jażel lilu wkoll. Għalhekk nibdew din il-ċelebrazzjoni tal-Quddisa billi nitolbu maħfra lil mulej tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti tajtna lis-saċerdot San Ġwan tas-Salib b'eżempju mill-isbaħ taċ-ċaħda sħiħa tagħna nfusna u ta' mħabba kbira għas-salib. Għamel li ngħixu dejjem bħalu biex naslu li narawk wiċċ imbuwiċċ fil-glorja tiegħek ta' dejjem. Dan nitolbuh permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Sofonija. Dan jgħid il-mulej, ħażin għalija r-ras jibsa tagħha, għat-tinġis tagħha il-belt li taħqar. Għas-sejħa ma tatx widen, lanqas ma qadet għat-twiddib li kellha. Hi ma rriditx tittama fil-mulej, lanqas ma resqet lejn Alla tagħha. Għax jien imbagħad lill-poplu nerġa' nagħtihom diskors bla qerq biex isem il-mulej ikollu sejħu. Jaqduh qalb waħda.
Mixtajta l-oħra ta' xmajjar f'kus sa' truf ta' tramuntana jadurawni l-poplu mxerret tiegħi u jġib l-offerta tal-muħ tiegħu. Int ma tibqax imħawda dakinhar għall-għamil kollu tiegħek li bih qomt kontrija għax jien imbagħad inneħħi minn ġo nofsok lil dawk fost niesek li jsibu l-għena tagħhom fil-gburija. U int ma żżidx titkabbar fuq l-għolja mqazza tiegħek u nħalli f'nofsok poplu umli u mċekken. U f'isem il-mulej ifittxu l-ken dawk li jifdal minn Iżrael. Ma jagħmlux ħażen u ma jgħidux kliem ieħor u l-irsin qarrieq ma jibqax iżjed f'ommhom, hekk li jqogħdu jiraw u jistrieħu bla ma jbeżżgħu lil ħadd. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jissimgħu l-fqajrin u jifirħu flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Jgħin lil dawk b'ruħhom mifnija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jisken fih ma jkollux jipatti flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ejja mulej, la tiddawwarx, aħfir id-dnub tal-poplu tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u l-xjuħ tal-poplu, intom x'jidrilkom. Kien hemm raġel li kellu 2 xogħliet. Resaq fuq il-kbir u qallu ibni llum mur aħdem l-għalqa ta' dwieli. U dak qallu ma rridx. Iżda mbagħad biddel il-fema u mar. Resaq ukoll fuq l-ieħor u qallu l-istess. Arani sejjer sidi, qallu dan. U ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif ried il-missier. L-ewwel wieħed weġbuh. U qalilhom Ġesu, tassew ngħidilkom li l-pubblikani u n-nisa tat-triq deħlin qabilkom fis-saltna ta' Alla. Għax ġi Ġwanni għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom m'emmintuhx, iżda l-pubblikani u n-nisa tat-triq emnuh. U għalkemm intom rajtu dan kollu, għajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fema tagħkom u m'emmintuhx. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Ġesu hawnhekk qiegħed jistieden lil dawn il-qassisin il-kbar u l-xjuħ tal-poplu u lilna wkoll biex ma websux rasna, biex inkunu miftuħin, ħalli nilqgħu il-messaġġ sabiħ ta' Alla u li nikkoperaw miegħu li nażlu
lill-Alla. Hekk għandna ġib din l-istorja Ġesu ta' dan l-iben li qallu ma rridx, ma bdiħx, ma mbagħad ratta prasu ħanejdu hekk u obda u għamel dak li rrid missieru. L-ieħor iva arani sejjer u ma marx. U allura Ġesu qed jgħidilna hawnhekk mhux il-kliem imma l-ħajja tagħna. Il-ħajja tagħna li infittxu li nażlu dak li jrid Alla, li ma websux qalbna. Fl-ewwel qari propju isemmi dan profeta Sofonija ħażin għalija għar-rasi bsa tagħha. Din il-belt li għas-sejħa ta' Alla ma taċ widen, li ma riditx tittama fil-mulej. Jalla ma nkunux hekk. Il-kelma ta' Alla qiegħda tistedinna għal ġid tagħna stess. Fil-fatt hekk huwa propju l-ewwel qari jkompli hekk wieħed is-sabiħ, wieħed ħajja sabiħa, ħajja ta' sliem lil dawk li jażlu li ma jobsux qalbhom. Jażlu li jilqgħu lil Alla. Faċli nwebsu qalbna. X'kultant mingħajr ma rridu forsi jkollna bl-idejat tagħna x'jien hekk naħsibha x'jiena dejjem hekk għamil ta' x'jiena dejjem hekk imdorri. Però insaqsi li l-nifsi ma dan huwa it-tajjeb, jiena qed nagħmel it-tajjeb. Jew xi kultant forsi ngħid bil-kliem li rrid nagħmel it-tajjeb li qed nagħmel it-tajjeb imma mbagħad fil-ħajja tiegħi nagħmel mod ieħor kif għamel dan tal-Vanġelu qallu sejjer imma ma marx. Aħna maħniex perfetti, ħadd minnha mhu perfett, però l-kelma tal-Alla qiegħda tagħmlilna kuraġġ li dejjem hemm iċ-ċans li nerġgħu nisimgħu dak li jrid Alla u nagħmluh. Dejjem hemm iċ-ċans li jekk forsi xi kultant webbisna rasna ma nibqgħux inwebbsuha. Dejjem hemm iċ-ċans li nilqgħu din l-aħbar it-tajba, nilqgħu lil Ġesu. Propju fil-tifkira tal-lum San Ġwan tas-Salib naraw din it-tfittxija hekk vera bniedem li fittex lil Alla. Xi drabi ma sabux u fil-fatt kiteb hekk hemm għandna kitbiet sbieħ tiegħu fosthom il-lejl mudlam tar-ruħ fejn fit-tfittxija tagħna ta' Alla jgħid San Ġwan tas-Salib xi kultant insibu dan id-dlam qisu Alla mhux hemm. Però għax ma nħossuhx ma jfissirx li mhux hemm. Qiegħed hemm iktar milli nimmaġinaw. U allura ejja aħna wkoll inkunu hemm, ejja aħna wkoll infittxu lil Alla li mhux qed joqgħod jistaħba. Anke meta ma narawhx, meta ma nħossuhx bħal meta ngħidu nitlob qisu Alla mhux jismani, Alla qisu ma nħoss xejn immur il-quddiesa jew nitlob u qisu ma nħoss xejn. Però Alla ma jibbażax ruħu fuq dak li nħoss jien. Alla qiegħed hemm, anke jekk ma nħossux. Anke San Ġwan tas-Salib u qaddisin kbar. Kull min jipprova jersaq iktar viċin ta' Alla ħajkun hemm mumenti fejn jgħid Alla fejn hu. Imma Alla qiegħed hemm. Jalla aħna nkunu bħal dawn, anke jekk forsi ftit x'kultant anke d-dinja ta' madwarna li ma tgħinniex imma hekk dan ikun poplu żgħir u mċekken, inħalli f'nofsok poplu umli u mċekken. Ma naqtawx qalbna li forsi l-ambjenti ta' madwarna ma jgħinunix imma ejjew infittxu dejjem lil Alla. Alla li jimla l-qalb tagħna, Alla li jrid jagħmel il-ħajja tagħna sabiħa. Għalhekk ejjew b'din ix-xewqa f'qalbna npoġġu it-talba tagħna quddiem il-mulej, nitolbuk mulej għall-Knisja. Ħalli dejjem tkun xhieda tiegħek. Ħalli l-Knisja aħna nkunu wkoll f'din id-dinja ta' dawl ta' tfittxija għal Alla. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ħalli ma websux qalbna u rasna imma niftħu qalbna, niftħu idnejna, niftħu moħħna, ħalli nilqgħu l-kelma tiegħek, ħalli nilqgħu lilek. Inti li tixtieq tiġi fil-ħajja tagħna għal-ġid tagħna. Inti li tixtieq tagħmel il-ħajja tagħna sabiħa. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ħalli ma naqtawx qalbna quddiem il-ħażin ta' madwarna, tagħna nfusna,
Tolbok mulej ħalli anke meta niżbaljaw, meta forsi nitbedu minnek, nibqgħu mlijin bil-kuraġġ bit-tama li inti dejjem taħfrilna, inti qiegħed dejjem magħna u għalhekk tina l-qawwa li dejjem nersqu lejk ħalli nesperjenzaw l-imħabba u l-maħfra u żbuħija tiegħek. Nitolbu. Isma'na tolbuk mulej. Tolbok mulej għal dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli. Kun int mulej il-qawwa u s-saħħa u l-kuraġġ tagħhom. Nitolbu. Isma'na tolbuk mulej. Tolbok mulej għal mejtin tagħna biex iddaħħalhom fil-ġenna miegħek. Nitolbu. Isma'na tolbuk mulej. Nitolbu lill-Omna Marija li propju hija eżempju ċar perfett ta' xi ħadd li laqa lill-Alla fil-ħajja tiegħu, ħalla lill-Alla jmexxih, ħalli tallimna bħala wkoll niftu qalbna biex nilqgħu iż-żbuħija ta' Ġesu li jrid jaqsam magħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbuk mulej biex tilqa' dan it-talb li qegħdin nagħmlulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idej is-sagrifiċċju għat-tifir il-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib biex il-ħajja tagħna tkun taqbel ma' dak li jitlob minna il-misteru tal-fidwa li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaq lubna l-fuq. Nerfa'hom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Is-saħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin aħna wkoll nfaħruk u ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għalina ħal ħobs ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Kukol wara li kella ħal kalċi bl-imbit reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxannu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, ħanofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nirringrazzjawk għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-istess ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fil-mejtin tagħna u daħħalhom fil-ġenna miegħek u ħenna għalina wkoll nitolbuk. Għatilinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġwan tas-Salib u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom aħna wkoll nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien u bil-qalb issa nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Nitolbuk eħlisna mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fil-ħajja tagħna, fil-familji tagħna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, waqt li nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u glorja l dejjem. Mulej Ġesu, inti qed l-Apostli u qiegħed tgħid lilna wkoll inħallilkom islim, nagħtikom il-paċi tiegħi. Nitolbuk tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatina l-għaqda u l-imħabba li inti tixtieq tara fostna, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu del-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan huwa Ġesu li jaħfrilna dnubietna ħenjin aħna li mistiedna għal din l-ikla tiegħu. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti f'San Ġwan tas-Salib u rejtna b'mod tal-għaġeb xi tfisser għalina l-misteru tas-Salib ta' ibnek. Fit-tieba tiegħek għatina li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li ċċelebrajna nkunu fidili fir-rabta tagħna ma' Kristu u naħdmu għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbierku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum minn Dun Joe Grek. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna tal-Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi li tinkludi t-tagħlim tal-Papa Franġisku anke tal-isqfijiet, kif ukoll diversi aħbarijiet mid-djoċeżi jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqgħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. F'isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna, glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġana l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nimmeditaw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għerreq l-għaraq tad-demm.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobbisna ta' kuljum atina llum, għaffirna dubitna bħalma nafrom naħati għalina, għaddaħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, dak li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nimmeditaw fit-tieni misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobbisna ta' kuljum atina llum, għaffirna dubitna bħalma nafrom naħati għalina, għaddaħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mowtana ammen.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri l-inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfirna d-dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Immeditaw it-tielet misterju ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affirna dubietna bħalma naħfru mnuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħnisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri l-inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Immeditaw ir-raba' misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affirna dubietna bħalma naħfru mnuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlopalina mitimbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, ħarsna min-nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Immeditaw il-ħames misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobbsna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dubietna bħalma nafru mluħati għalina. Għaddaħanix fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha,
speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemma għda fl-art. Ħobbisna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dibitna bħalma naħfru mnuħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa u nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawt dejjem jidilhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu qattalb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jista' ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikel Arkanġlu. San Mikel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida
Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarrisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Ġwan tas-Salib. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li semem qaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira u Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Mom, imbierek San Giuseppe Parust Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Ġesu.